Fl-aħħar sentejn għamilna investiment kbir fejn jidħlu vetturi biex inbidlu dawk qodma u ndaħlu oħrajn lid-Dipartiment ta' Protezzjoni Ċivili qatt ma kellu. Imma li kollok il-vetturi mhux biżejjed. Investejna fir-riżorsi umani u għall-ewwel darba daħħalna bażikament kważi irduppjajna n-numru ta' membri fil-Protezzjoni Ċivili. Għall-ewwel darba wkoll hija parti mill-istorja kellna tliet nisa illi issa huma membri fil-Protezzjoni Ċivili fis-settur illi huwa disċiplinat. Dan hu parti minn bidla sħiħa illi sa nkunu qegħdin nagħmlu għal matul is-seba' snin illi ġejjin fejn sa nkunu qegħdin inbidlu l-Protezzjoni Ċivili li tkun kapaċi tirreaġixxi għal kull meta jkun hemm bżonn fejn ikun hemm bżonn għal ċirkostanzi li huma l-bogħod minn irien u l-bogħod minn dak li tradizzjonalment nafhom. Dan huwa biss il-bidu. Il-bidu għal xi ħaġa li ħatwassal id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li jkun l-aqwa fl-Ewropa.